Ritratti tal-persuni li għandhom rapportati nieqsa, messaġġi ta' mħabba, messaġġi ta' kondoljanzi, bukketti tal-fjuri u xemat. Fl-isfond, bini ta' 24 sular totalment maħruq. Din hija l-atmosfera bħalissa fiż-żona ta' Grenfell Tower f'Londra li din il-ġimgħa inħaraq u qed ikun stmat li mietu ma' 70 persuna. Dawn ir-ritratti u filmati ttieħdu minn Michael Camilleri, Malti li jgħix Londra u li fl-aħħar sigħat żar iż-żona li bħalissa hija żona li tfakkar il-vittmi ta' din it-traċedja. Michael Camilleri għalilna li bħalissa fiż-żona qed tispikka s-solidarjetà. Fost oħrajn innota van tal-ġelat iqassam il-ġelat b'xejn, kif ukoll diversi persuni jgħinu r-residenti li salvaw minn din it-traċedja. Ma jonqosx ukoll li jinġabru diversi persuni li jipprotestaw kontra l-awtoritajiet wara rapporti ta' diversi nuqqasijiet f'dak li għandu x'jaqsam mas-sigurtà li kien joffri l-bini. Sadattant f'Londra ħaddiema tal-gvern u taċ-ċivil qegħdin jgħinu fl-impenn ta' fejda uffiċjali. L-ingaġġ ta' dawn il-ħaddiema segwa l-kritika dwar ir-reazzjoni mill-Kunsill ta' Kensington u Chelsea, fejn ir-residenti kkundannaw il-ħidma tal-għajnuna li ngħatat s'issa, fost l-ilmenti dwar in-nuqqas ta' appoġġ u informazzjoni. In-nirien ħallew biss 10 mill-blokk tal-appartamenti.